Ftehim iffirmat it-tnejn filgħodu għadda medda art ta' madwar 126,000 metru kwadru f'Bolebel minn Indis lill-Awtorità tal-Artijiet. Riżultat tal-ftehim din l-art li ġġib id-daqs ta' 18 ground tal-futbol ser tibqa' għand il-bdiewa biex ikomplu l-ħidma fir-raba u jipproduċu prodotti agrikoli. Bil-ftehim l-art li kienet għand Indis għax kienet indikata biex tilqa' bin industrijali ġiet trasferita lura l-Awtorità tal-Artijiet u ser tibqa' kif inhi bħalissa art agrikola. Stqarrija uffiċjali qalet li l-ftehim seħħ riżultat ta' kollaborazzjoni bejn żewġ ministeri, dak tal-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi u l-Ministeru għall-Artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali. Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi deskriva dan il-pass bħala turija tal-impenn tal-Gvern biex ħares il-karattru rurali tal-pajjiż u jgħin biex tissaħħaħ is-sigurtà tal-ikel għal ġenerazzjonijiet ta' għada. Din iż-żona f'Bolebel tibqa' tintuża għal skop agrikolu u mhux wieħed industrijali. Wara li sar l-analiżi kollu ġie determinat li dan l-art għandu jibqa' jintuża għal skop agrikolu u għalhekk l-Awtorità tal-Artijiet se tkun qiegħda tara li din l-art tibqa' tintuża mill-bdiewa li jaħdmuha. Għal-Ministru Silvio Xkembri dan il-pass huwa turija oħra ta' gvern li meta jagħti kelma iżomma. Flok ħankunu qegħdin niżviluppawha f'fabbriki kif fil-fatt kienet stazzjonata ħankunu qegħdin inħalluha sabiex tinħadem minn dawn il-bdiewa. U di tkompli allura tal-laċċa mal-viżjoni 2050 li nidejna ftit tal-ġimgħat ilu għal konsultazzjoni pubblika fejn qed ngħidu li rridu naraw li jkollna pajjiż li jimxi bil-progress imma wkoll reżiljenti f'kull dak ħaġa li nagħmlu jekkux fil-produzzjoni tal-ikel jekkux allura li nkomplu nżommu in-natura sabiħa ta' pajjiżna. Il-Viċi Sindku taż-Żejtun Raymond Karwana għaraf li b'dan il-pass wiegħda li saret ma' żwieten issa saret realtà u l-bdiewa żwieten jistgħu jibqgħu jaħdmu dawn l-artijiet. Din il-medda art issa hija amministrata mill-Awtorità tal-Artijiet li ntqal ser tiżgura l-kontinwità tal-produzzjoni agrikola b'kera ġusta li tirrifletti r-realtajiet ekonomiċi tal-lum.